aħna bħala gvern dejjem minna illi l-ekonomija tagħna mibnija fuq ħafna pilastri, imma is-sinsla tal-ekonomija huma dal-ħafna negozji żgħar min jispeċjalizza f'naħa u min jispeċjalizza f'oħra. L-iskemi tal-gvern u l-politika tal-gvern li npoġġu iktar flus għad-dispożizzjoni ta' daw il-kumpaniji ħalli jkunu jistgħu jinvestu fin-negozju tagħhom u li bis-saħħa tagħhom huma jkunu jistgħu jifrankaw l-income tax eventwalment fuq il-profitti tagħhom. Dawn l-iskemi qed jgħinu biex jagħmlu kuraġġ lill-kumpaniji tagħna biex jinvestu, biex ikabru u fl-aħħar mill-aħħar biex jimpjegaw iżjed nies. U dan sinjal tajjeb għal pajjiżna. Brown in Rye ġiet identifikata x'14 sena ilu. U l-idea wara kien speċ ta' kif qed jinbidel il-ħajja, kif il-ħajja saret maġla. Allura speċ ta' bdejna nagħmlu ikel frisk u sintendi dejjem nippruvaw nażlu ingredienti tajbin u bnin. U bdejna inqasmu f'postijiet fej ikun hemm jew nies fuq ix-xogħol jew skejjel. Ta' bdejna kellna range żgħir u naqra dejjem nżidu skont speċi ta' l-bżonnijiet jew li jidrilhom iridu n-nies. Tistinka ħafna, aħna dejjem ħarisna l-qudiem u biex naraw affarijiet xem in the marketplace li jista' jkun suċċess għalina u anke għall-futur.